Mario Baldacchino ta' 51 sena minn Ħal Qormi baqa' jinżamm arrestat wara li tressa il-Qorti akkużat li ħebb u weġġa uffiċjal tal-Pulizija. Il-każ seħħ nhar il-Ħadd ta' xi 3:30 ta' wara nofsinhar meta l-Pulizija kienet qed tinvestiga rapport fi triq il-Kus Ħal Qormi. F'dan il-ħin żewġ pulizija tad-Distrett ta' Ħal Qormi marru fuq il-post sabiex ikellmu lill-akkużat rigward rapport ta' aggressjoni u theddid fil-konfront ta' persuna oħra. Intqal li waqt li kienu qegħdin ikellmuh ir-raġel kien aggressiv fl-atteġjament tiegħu filwaqt li beda wkoll jonqos li jobdi l-ordnijiet tal-Pulizija. Kien għalhekk li ġie infurmat li se jiġi arrestat iżda f'dan il-mument ir-raġel ipprova jaħrab u ħebb għall-Pulizija. Bil-konsegwenza li wieħed mill-Pulizija weġġa ittieħed l-Isptar Mater Dei b'ambulanza u ġie ċertifikat li sofra ġrieħi gravi. Redimer Kawkit 24 sena mill-Marsa nħeles mill-arrest wara li ġie mixli li sera il-ġojjelli ta' oħtu u wieġeb mhux ħati għall-akkuża ta' ser aggravat. Fil-qorti ntqal li kienet oħtu li għamlet rapport mal-Pulizija wara li sabet il-ġojjelli nieqsa. Id-difiża talbet għal ħelsien mill-arrest li ma talba sabet l-oġġezzjoni tal-prosekuzzjoni kif l-akkużat għadu jgħix mal-vittma. Intqal ukoll li r-raġel għandu problema ta' droga u ngħata l-ħelsien mill-arrest fuq depositu ta' 400 euro u garanzija personali ta' 3,000 euro. L-Uffiċċju tal-Avukat Ġenerali ressaq talba urġenti sabiex l-Amerikan li qed jiġi mixli li froda $50 miljun lill-Gvern Amerikan jerġa' jiġi arrestat. Din it-talba kontra Frank Salvatore Rafaraci ta' 68 sena ser tinstema' l-erba' filgħodu fil-Qorti quddiem l-imħallef Aaron Buġejja.